kolkom staqsuni semmi difett wieħed fil-Knejjes Evanġeliċi ta' Malta illum il-ġurnata bla tlaqliq ngħid illi m'għandhomx fehma adekwata u ma jprezzawx biżżejjed is-sakramenti. Jgħodduhom bħala nistgħu ngħaddu mingħajrhom żejda, hemm bżonn riforma f'dan il-qasam u numiljaw ruħna għaliex mingħajr sakramenti nkunu qegħdin nċaħdu lil nfusna minn barka tremenda. Qed ngħid hekk għax wasalna issa biex naqraw l-episodju meta Ġesu waqqaf l-Ewkaristija. Ħanqraw minn Mattew 26 u se nieħdu diversi ħdud jekk Alla jrid biex nispjegaw sewwa x'inhi u xi tfisser l-Ewkaristija. Ħanqraw il-passaġġ. U huma jieklu Ġesu ħa ħobża bierek u qasama. U jagħtiha lid-dixxipli qal ħudu u kulu dan hu ġismi. U ħa tazza u wara li rringrazzja tajjilhom u qal ixorbu minnha lkoll għax dan hu demmi tal-patt li huwa msawwa bħal ħafna għal maħfra tad-dnubiet. Ma ngħidilkom minn issa quddiem mhux se nixrob minn dal-frott tad-dilja sa dak il-jum meta nixorbu ġdid magħkom fis-saltna ta' missieri. U wara li għannew innu ħarġu lejn l-għolja taż-żebbuġ. Amen. Ekku rrid nieħu ftit tal-ħin sabiex nikkonsidraw flimkien dak li aħna bejnietna nsejħula l-ikla tal-mulej. Illi aħna niċċelebrawha kull ħadd filgħodu u ninaqdu l-koll flimkien biex nesprimu l-imħabba tagħna u niftakru b'mod partikolari f'sidna Ġesu u xwetta għalina fuq il-Kalvarju. Aħna nsejħula wkoll il-komunjoni. Komunjoni hija xirka għaliex nkunu mxerkin ħaġa waħda flimkien mhux vera. Nsejħula wkoll l-Ewkaristija. Ewkaristija tfisser radd il-ħajr jew ringrazzjament. U dina l-isem ħadnieh li infatti meta Ġesu istitwixxa dan is-sagrament qabad il-ħobż u irringrazzja lil Alla. U hemmhekk allura hija isem xira għal dan il-sagrament. Hija ċena mqazza. Hija ċena mqazza mhix ċena jew ikla komuni bħalma nagħmlu d-dar jew f'xi ristorant, hija ċena illi b'elementi sempliċi ta' ħobż u imbit tiġri xi ħaġa speċjali għal ġid ta' ruħna. Il-Bibja issejħlu wkoll il-qsim tal-ħobż. Il-qsim tal-ħobż. Missirietna fl-antik kienu isejħula l-urbana. Il-urbana. Illi minna allura ħarġ il-kelma tqarbin jew titqarben, tifhem, ma nafx għalfejn ma nużawhiex. Għaliex hija kelma sabiħa ħafna illi qegħdin nersqu qrib. Qegħdin nersqu qrib. Qegħdin nixxierku ma' Ġesu. X'inhi l-ikla tal-mulej? Skont il-Katekiżmu ta' Westminster jgħidilna li l-ikla tal-mulej hija sagrament li fih bloti u r-riċeviment ta' ħobż imbit skont il-ħatra ta' Kristu, il-mewt tiegħu hija proklamata. U dawk li jirċevuhom denjament mhux b'maniera korporali jew karnali, imma bil-fidi. Jixxierku fil-ġisem u d-demm tiegħu bil-benefiċċji kollha tiegħu għan-nutriment jew għas-saħħa spiritwali tagħhom u kobor fil-grazzja. L-ewwel nett l-ikla tal-mulej hija sagrament. Minn kmieni ħafna fis-suq tal-Knisja, il-Knisja għarfet li Ġesu ħallilna żewġ ordinanzi li nsejħulhom sagramenti, il-Magħmudija u l-ikla tal-mulej biex ikunu osservati għal ġenerazzjonijiet kollha sakemm jerġa' jiġi. Sagrament ġejja mill-kelma Latina sacramentum li tfisser ħalfa. Ħalfa li soldat kien jagħti lill-imperatur illi ħajkun fidil u leali lejh. Allura hija kelma adatta ħafna għaliex kull darba li aħna nieħdu sem
mill-ikla imqazza nkunu qegħdin naħilfu fedeltà lejn sidna u l-imgħallem tagħna. Ġifieri hija qatt sinifikanti ħafna fejn għal darb'oħra aħna qegħdin inġeddu il-fedeltà tagħna lejn Ġesu dejjem riżultat tal-imħabba tiegħu lejna. Jgħidilna wkoll illi bil-ikra tal-mulej il-mewt ta' Ġesu li ġrat darba għal dejjem fuq il-Kalvarju hija proklamata. Hija mxandra. Aħna nxandruha bil-pritkar u bil-evanġeliżmu tagħna, imma issa wkoll bl-att b'mod viżibbli qegħdin ngħidu lil xulxin u lid-dinja kollha illi Kristu attwalment miet għal maħfra ta' dnubietna. U f'din l-ikla imqazza nkunu qegħdin nixxierku fil-ġisem u d-dem tiegħu, qegħdin nieħdu sem mill-ġisem u d-dem tiegħu biex ir-ruħ tagħna tkun mantnuta. Għandna bżonn li matul il-vjaġġ tagħna li wassal sa Sion ten fuq sal-ġenna, hemm bżonn li r-ruħ tagħna tkun mitmuqa. Ġesu ħallina din l-ikla appuntu biex ir-ruħ tagħna tistejqer, ma naqtawx qalbna imma nibqgħu nipperseveraw u anke nikbru fil-grazzja tagħha. Trid illi inti tikber, tavvanza, hemm bżonn illi iva bil-kelma timmedita fuqha ma wkoll bil-parteċipazzjoni tiegħek fil-sagramenti nkun nistgħu nikbru fil-grazzja. Ġesu waqqaf din l-ikla propjament meta kien qiegħed josserva lejt waħda mill-festi tal-Lut mad-dixxipli tiegħu. Dik l-istess festa illi l-Lut kienu ilhom jagħmluha għal ħafna u ħafna snin, Ġesu ta' sinifikat ġdid. Huma kienu jagħmluha biex ifakru l-esodu meta Alla ħelishom minn art il-jasar meta kienu qegħdin skjavi ta' Farawn u ħareġhom u tom il-libertà u daħħalhom fl-art li tnixxi l-ħalib u l-għasel biex ikun Alla tagħhom. Ġesu trasforma dik l-ikla billi waqt li qiegħed josserva mad-dixxipli qabad il-ħobs u qalilhom ħudu kulu dan u ġismi. Mela qiegħed jagħti sinifikat ġdid issa illi sissa iċċelebrajna il-ħelsien ħanejdu hekk politiku tal-poplu talla, illi kien qed iservi sultan ieħor u Alla ħarġhom biex iservu lilu. Issa Ġesu qed jgħid li jridu ngħaddu mid-dellijiet għar-realtà. Il-ħelsien u s-salvazzjoni reali li għandna bżonn hija permezz tas-sakrifiċċju tiegħu. Dik hija s-salvazzjoni fil-kobor, fl-eċċellenza kollha tagħha illi Alla jagħtina. Ġesu qabad il-ħobs li kellhom fuq il-mejda u qal dan u ġismi. Il-ħobs jagħtih sinifikat ġdid. Kien ħobs għażmu kif nafu, il għaliex malejt, imwaħla malejt kien hemm festa oħra ta' 7 ijiem, il-festa tal-għażmi, fejn il-Lut ma kellhomx permess li jiklu ħobs meħmur, ħobs kif niklu aħna normalment. Kien ikun ħobs għażmu mingħajr ħmira. Il-għax il-ħmira kienet simbolu tal-ħażen. U Alla qalilhom li issa li intom mifdija il-ħaruf miet minn flokkom u intom inħlistom il-mewt, tajjeb, il-ħajja tagħkom għandha tkun ħajja ta' safa, ħajja ta' dusija. Il-ħobs illi jissimbolizza l-ġisem ta' Kristu issa huwa sagrifikat għal salvazzjoni tal-bnedmin u l-inbit ukoll iservi bħala tifkira tad-dem imxerred ta' Ġesu. Pawlu meta tkellem dwar il-ħajja tagħna bħala insara, jgħidilna li hemm bżonn li nitnatfu mill-ħmira l-qadima sabiex tkunu għaġna ġdida bħalma intom infatti għażmi. Ġifi aħna isna ħobs bla ħbira, ħobs bla ħażen. Għaliex Pawlu qed jgħidilna intom għażmi, intom m'hemmx ħażen fikom, qed jgħid lill-Korintin m'hemmx ħażen fikom, qed jgħid lilna l-koll. Għaliex?
għax ta' bilħaq Kristu lejt tagħna kien sagrifikat. Minħabba s-sakrifiċċju ta' Kristu, Alla naddafna, Alla ippurifikana, Alla ħafrinna. Għalhekk ħan iċċelebraw il-festa mhux bil-ħmira l-qadima, lanqas bil-ħmira tal-malizzja u tal-ħażen, imma b'ħobbs għażmu tas-sinċerità u l-verità. Pawlu qed jgħallimna lezzjoni vera sabiħa hekk. Qed jgħidilna intom li Alla iġġustifikakom bid-demm ta' Kristu, issa għejxu ħajja illi turu biha illi intom ta' bilħaq il-meħlusin tal-mulej. Ġesu qal dan hu ġismi, għandu dab tifkira tiegħi. Kliem illi kif tafu għal ħafna kontroversja u għada sal-lum, il-Kristjaneżmu mifrut, min jgħid li titfisserek, min jgħid li tfisserek. Pero nippruvaw nifmu. Meta Ġesu esprima ruħu għal dan u ġismi u qed jurihom il-ħobbs li kien hemm fidejh, Ġesu kien għadu fiżikament preżenti mad-dixxipli, vera? Fiżikament kien għadu magħhom u allura naħseb l-identifikazzjoni littera tal-elementi mal-ġisem u d-dem ta' Kristu kienet barra mill-moħħ tad-dixxipli. Ċertament id-dixxipli ma fehmuhx illi il-ħobbs huwa letteralment il-ġisem ta' Kristu. Il-Bibja sikwit u anke aħna fit-taħdid tagħna sikwit kif nużaw il-lingwa irridu nifhmu x'inkun qegħdin ngħidu. Avolja forsi ma nitkellmu b'mod metaforiku. Pereżempju meta Giuseppi ittieħed quddiem il-Farawn biex jispjegalu il-ħolmiet li kellu. Ra 7 baqriet nexfin u 7 żbuliet koroħ u meta spjegahomlu qallu is-7 baqriet huma 7 snin tal-aks. U 7 żbuliet nexfin huma 7 snin ta' aks ifissru l-istess ħaġa. Taraw, dil-ħaġa hija dil-ħaġa. Ġesu qal dan u ġismi. Ma jfissirx li il-ħobbs sar letteralment il-ġisem, ir-ruħ u d-divinità ta' Ġesu Kristu. Għandna eżempju ieħor, hemm ħafna ta' eżempji, ma eżempju ieħor nista' nsemmi huwa fl-Apokalissi kapitlu 1 vers 20 fejn Ġesu jispjega il-misteru tas-7 kwiekeb li rajt fil-leminja tiegħu qed jgħidu l-Ġwanni. Ġwanni kien għadu kif ra Ġesu kellu 7 kwiekeb fi dil-leminija u 7 kandelabri debin. Ifissurhom l-ekra. Is-7 kwiekeb huma l-anġli tas-7 knejjes. U s-7 kandelabri huma s-7 knejjes. Ma jfissirx kemm xi bidla minn ħaġa għall-oħra. Waħda tissimbolizza l-oħra, waħda tirrappreżenta lill-oħra. Ukoll is-sens komun iżommna milli nieħdu kliem Ġesu letteralment. Alla ħlaqna bis-sensi vera, li nistgħu naraw, nxommu, ntemu, nisimgħu, tajjeb, u dawn is-sensi Alla tawhomna biex naftawhom. U naftawhom regolarment biex jagħtuna informazzjoni dwar id-dinja ta' madwarna. Infatti, Ġesu meta il-xoxta u preżenta ruħu lid-dixxipli, u d-dixxipli ħasbu illi qegħdin jaraw fantażma. Qegħdin jaraw ħares. X'qalilhom Ġesu biex jelimina id-dubju minn moħħhom? Luqa 24 vers 29 jgħidilna araw idejja u saqajja illi jien innifsi. Missuni u waraw għax spirtu m'għandux laħam u għadam bħalma tarawni għandi jien. Ġesu hawnhekk qiegħed jappella lid-dixxipli qed jgħidulhom użaw is-sensi tagħkom. Missuni. Araw. Ikkonfermaw għalikom fuskom. Din hija xi ħaġa li ħanna nagħmluha regolarment. Tajjeb issa nafu li jekk iddaħħal strof l-ilma tidher mawġa. Vera jew le? U toħroġu taġġa dritta. Tifhem? Imma mill-esperjenza nafu għalfejn jiġri hekk. U x-xjenza tgħidilna jiġri hekk il għaliex il-densità tal-ilma hija
aqwa mid-densità tal-arja. Imma qatt ma jiġri li tdaħħal strof l-ilma u tibqa' dritta vera? Qatt. U ġieli tkun għaddej fid-deżert u tara qisu ilma fil-bogħod, qed tifhem, u ma jkunx ilma, aħna nsejħulu miraġġ, qed tifhem. Imma tara affarijiet nafu bihom mill-bqija illi nużaw is-sens biex nikkonfermaw il-verità hija xi ħaġa normali għalina bħala bnedmin. U Ġesu jappella għal dik il-ħaġa. Araw idejja u saqajja, missuni. U araw, ikkonfermaw li konfuskom illi jiena ħaj, illi jiena verament bniedem u mhux fantasma. Infatti il-Kattoliċi Rumani jammettu li l-ħobs ikkonsagrat jidher u jtiem bħala ħobs reali. Ġifieri l-ostja tibqa' tiem bħala ostja. Il-claim tagħhom hija illi mal-kliem tal-konsagrazzjoni tal-qassis l-ostja ma tibqax ħobs imma ssir il-ġisem u r-ruħ, id-demm u d-divinità ta' Kristu. Li huma jsejħula transustanzjazzjoni. Kelma tqila bdiet tintuża fil-Medjuevu, il-Knisja mhux minn dejjem kienet temmen hekk. Mhux minn dejjem kienet temmen hekk. Ċertament, iva, mill-bidu l-Knisja kellha fehma għolja u elevata dwar sakramenti. Illi forsi aħna llum il-ġurnata m'għandniex. U jdu noqgħdu attenti. Jdu noqogħdu b'sebgħinejn illi minn estrem ma mmorrux f'estrem ieħor. Forsi il-Kattoliċi jiena nemmen illi m'għandhomx fehma korretta la tal-magħmudija u laqqas tas-sagramenti. Imma rridu issa nitkellmu bħala irġiel u bil-kalma u naraw proprio għalfejn qegħdin ngħidu hekk. Għalfejn x'jiġri eżattament fil-sagrament. Iseħħ dan li huma jgħidulu miraklu tal-transustanzazzjoni. Nemnu li Alla omnipotenti u kapaċi jagħmel it-tali mirakli. Tajjeb, imma fil-fatt hekk isir dik il-mistoqsija. Fil-fatt hekk isir fir-realtà? Għonna raw l-awturi tal-Knisja Bikrija fil-ewwel, it-tieni, it-tielet, ir-raba' u l-ħames seklu x'qalu fuq l-Ewkaristija, tajjeb, nindunaw illi iva kellhom reverenza kbira lis-sagrament. Illi forsi aħna m'għandniex. Imma insibu nies, pereżempju bħal Wistin ta' Ippona fil-seklu 5. Wistin illi huwa teologu mill-aktar influenti fil-Knisja matul iż-żminijiet kollha. Il-Kattoliċi jħobbu jikkwotawh, aħna l-Protestanti nħobbu nikkwotawh. Huwa ġgant tal-fidi, ġgant fil-sens tal-kelma. U x'qal dwar l-ikla tal-mulej. Fil-ktieb tiegħu dwar id-dottrina Kristjana għalhekk meta s-Sit jgħid jekk ma tiklux il-laħam ta' bin il-bniedem u tixorbu demmu ma għandkomx ħafikom. Donnu qed jikkmanda reat jew vizzju. Għalhekk hi figura u bihom jikkmandana li kollna komunjoni fil-passjoni tiegħu. Jarġa' fi ktieb ieħor spjegazzjonijiet tas-Salmi jgħid il-mulej ma eżitax milli jgħid dan hu ġismi meta tagħna s-sinjal ta' ġismu. Meta tagħna s-sinjal ta' ġismu. F'waħda mill-ittri tiegħu, ittra 98, jgħid tal-għaġeb kien is-sabar ta' Kristu għaliex laqa lil-Ġuda fiċ-ċena li fiha waqqaf u tal-figura ta' ġismu u demmu lid-dixxipli tiegħu. Is-sagrament tal-ġisem u d-demm ta' Kristu u b'xi mod il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Iżda bi kliem preċiż huwa s-sinjal tal-ġisem u d-demm ta' Sidna. Tal-u mod u manjera illi dawk li jieħdu sem minnu spiritualment, mhux karnalment. Nieħdu sem spiritualment. Għandhom il-ħajja vera.
Ma ukoll fi priedka tiegħu numru 112 jgħid emmen u tkun kilt. Int tieħu sehem bil-fidi mhux billi tomod bis-snienek. Għamilha ċara hawnhekk. Il-Kristu ħanirċevuh bil-fidi. Ix-xirka tagħna miegħu hija bil-fidi. Jekk m'hemmx fidi, is-sagrament ma jiswa assolutament xejn għalik. Is-sagrament mingħajr il-fidi huwa inutli. Ċertament esprima f'kitbiet oħra tiegħu illi anke qal illi qegħdin tirċievu l-ġisem u d-demm ta' Kristu. Imma dan huwa lingwaġġ sagramentali illi l-antiki anke sal-lum inħobbu nużawh għaliex nafu li hemm din ir-rabta intima bejn l-Ewkaristija u Kristu. Kristu tagħna dan is-sagrament biex permezz tiegħu nixxierku miegħu fil-ġisem u d-demm tiegħu. Darba meta ħadna t-tfal tal-iskola biex iżuru l-Parlament Ewropew fil-Strasburgu, xejn avviċinajna dal-bini kbir u kien hemm il-bnadar kollha tal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Tifhem? U t-tfal gustajtu bdejt nismagħhom jgħidu ħanna fejn Malta, fejn Malta. Tifhem? X'kienu qed ifittxu? Qed ifittxu bandiera. Ma l-bandiera sejħula Malta. Tifhem jien ma kkoraġġejthomx. Għax fimt eżattament x'jridu jgħidu. Li tara l-bandiera għalihom kienet Malta dik. Ġi dan lingwaġġ ironikament il-Kattoliċi jgħidulna intom il-Bibbja toħduha letteralment. Jien naħseb huma qed joħduha letteralment f'dal każ. Mhux qed jarfu dan il-lingwaġġ sagramentali ħansejħulu tant sabiħ illi forsi aħna niddejqu nisimgħuh. Tifhem? Il-kwistjoni hija Ġesu qal dan ġismi letteralment, ġifieri il-ħobs huwa letteralment u fil-vera sens tal-kelma ġismu. Nies bħal Wistin ta' Ippona u nies fi żmienu u qablu tajjeb saħħu il-sustanza tal-ħobs u tal-inbit tibqa' ma tinbidilx. Wistin tamba l-iżjed fuq l-aspett kommemorattiv tal-ordinanza. U sostna l-ħżiena nies bla fidi ġifieri għalkemm għandhom jirċievu l-elementi il-ħobs u l-inbit ma jeħdux mill-ġisem ta' Kristu. Kull darba qiegħed jafas kemm hija indispensabbli l-fidi. Jekk m'għandniex rabta ma' Sidna Ġesu permezz tal-fidi, l-ordinanza, is-sagrament li tagħna ma jiswinniex. Infatti jekk ikollna naqraw x'ġara matul l-istorja tal-Knisja naraw li anke sas-seklu 9 kien hemm min jgħid ħaġa min jgħid oħra. Hemm il-każ interessantissimu bejn żewġ patrijiet ta' żmien it-teologi li kienu jikbu l-kotba bil-Latin normalment kienu jkunu patrijiet. U qed minnhom Cassius Radbertus dana kiteb ktieb intitolat De Corpore et Sanguine Domini dwar il-ġisem u d-demm tal-mulej. Illi ippropona il-fema illi mal-konsagrazzjoni il-ħobs isir il-ġisem ta' Kristu. Però ftit wara illi ħareġ dal-ktieb kien hemm patri ieħor ismu Ratramnus ta' Korbi illi kiteb ktieb bl-istess titolu illi enfasizza t-tifsira aktar spiritwali u simbolika tal-ikla tal-mulej. Dan ma xaħtux il-ħabs jew qatluh, dik kienet għatem din il-kontroversja, dan il-dibattitu għaddej. Il-Knisja ġifieri, l-evidenza hija ċara, kienu għadhom qegħdin janalizzaw, jirriflettu,
jaħsbu x'inhi eżattament din l-ikla, x'jiġri fiha. Ma ħasbux illi kien hemm xi kunsens, xi qbil unanimu fil-Knisja mill-bidunet. Xejn minn dan. Infatti, il-transustanzazzjoni, il-pożizzjoni kattolika Rumana tal-lum saret domma tal-fidi fl-1215. Meta kien hemm laqa ta' isqfijiet fil-Fruma, din laqa baqgħet magħrufa bħala r-Raba' Konċilju tal-Lateran. F'hemmhekk imbagħad qalu uffiċjalment li din hija l-pożizzjoni tagħna. Pożizzjoni li kienet imbagħad ikkonfermata fil-Konċilju ta' Trento fis-seklu 16, però ċertament naraw li kien hemm żvilupp, kien hemm evoluzzjoni ta' ħsieb. Bħal Augustin enfasizza aktar l-aspett kommemorattiv. Fil-waqt li qafas fuq id-dinjità ta' dan il-sagrament. Aħna fl-istqarrija tagħna ngħidu li l-dottrina ġeneralment imsejħa transustanzazzjoni li tisħaq li sseħħ bidla mis-sustanza tal-ħobs u l-inbit għas-sustanza tal-ġisem u d-dem ta' Kristu meta jkunu konsagrati minn Assisi jew bi kwalunkwe mod ieħor hija mistkerħa mhux biss fid-dawl tal-Iskrittura, ġifier mhux biss ma taqbilx mal-Iskrittura jgħid. Imma saħansitra għas-sens komun u raġuni. Taqleb in-natura tal-ordinanza u kienet għada l-kawża ta' bosta superstizzjonijiet u idolatri sfaċċati. X'qed jgħid hawnhekk? Qed l-onet hija kontra id-dawl tal-Iskrittura. Għaliex Pietru pereżempju jgħidilna b'mod mill-aktar ċar intom il-Ġesu mingħajr ma tarawh temnu fih u bla ma tarawha issa tħobbuh. Ma saqsi lill-Kattoliku Ruman u għajdlu min hemm fit-tabernaklu. U jgħidlek Ġesu sakramentat. Le, Pietru jgħidilna Ġesu għalissa ma tarawx. U Pietru nnifsu fil-kmieni ħafna fl-Atti 3, vers 21. Jgħidilna illi s-sema jeħtieġ illi jilqgħu lil Ġesu sa żmien ir-restawrazzjoni tal-ħwejjeġ kollha. Ġesu se jibqa' fil-ġenna fiżikament se jibqa' fil-ġenna sakemm jiġi għat-tieni darba biex jagħmel ħaq minn kulħadd. Bibja tagħmilha ċara anke Ġesu nnifsu jgħid li l-foqra dejjem għadkom magħkom, ma lili mhux dejjem għadkom magħkom. Id-disċipli raw ħtiel allura fis-smawiet. Issa, aħna nemmnu illi Ġesu ta' Nazaret daqskemm huwa Alla veru u ma nabda dubju li huwa Alla veru ugwali mal-Missier huwa wkoll bniedem veru. U din hija l-problema illi l-Kattoliċi forsi ma jirrealizzawx. Jekk huwa bniedem la darba huwa bniedem veru, il-ġisem tiegħu jista' jkun f'post wieħed biss. Il-Bibja taffermana li qiegħed fuq l-eminija tal-Missier. U minn hemm għandu jiġi nutaw il-kredu tal-Knisja mill-bidunet. Il-kredu tal-Apostolu. Tela fis-smawiet minn fejn għandu jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Fiżikament Ġesu qiegħed fil-ġenna. U aħna nirfgħu qlubna lejh fil-ġenna. L-isqarrija tgħidilna li hija wkoll kontra sens komun u raġuni. Għax jekk Ġesu qiegħed fil-ġenna bħala bniedem kif jista' jkun fuq l-art? Jekk jiena bħala bniedem qiegħed l-imsida, nista' nkun Londra bħalissa? Le. Hija kontra s-sens komun. U wkoll hija kontra hija l-kawża ta' bosta superstizzjonijiet u idolatri sfaċċati. Tinnotaw intom kif il-Kattoliċi jippruvaw jipperswadu l-ħaddieħor b'dan kif isejħulu miraklu billi letteralment jivvintaw stejjer ta' osti qattru d-dem li mija xejn ħlief superstizzjoni idolatruża. Hija biss superstizzjoni. Aħna nkunu persważi minn dak li hemm miktub fil-Bibja imqazza.
Iva, rridu nisqu li l-ħobs u l-imbit fl-ikla tal-mulej huma iżjed minn simboli konvenzjonali. Mhumiex sempliċi ħobs u imbit. Il għaliex bl-Ispiritu Santu jikkomunikaw lilna viżibbilment x'jinqara u x'jinstema fl-Evanġelju. Għandna normalment il-Vanġelu nipritkawh u ngħiduh u nagħlmuh. Fl-ikla tal-mulej qegħdin nesibuh b'mod viżibbli, qegħdin nuru l-Vanġelu. Kristu mid-darba għal dejjem bħal Mallut. Kemm il-darba ħarġu mill-Eġittu? Darba. Imma baqgħu jikkommemoraw dak l-avveniment trement illi bih saru nazzjon għal Alla. Jikkommemoraw kull sena. Pawlu fl-ittra l-Korintin jgħid it-tazza tal-barka illi mbirku mhijiex xirka jew komunjoni fid-dem tal-Kristu. Ovvjament jridu jiġbu iva, ekku. Il-ħobs naqsmu mhuwiex xirka fil-ġisem ta' Kristu għal darba oħra, iva, huwa xirka fil-ġisem ta' Kristu. La darba hemm ħobża waħda, aħna l-ħafna niffurmaw ġisem wieħed għax nieħdu l-kol sem minn ħobża waħda. Innotaw kif qed jitkellem Apostol Pawlu. Minn xiex nieħdu sem minn ħobża waħda. Ma għallinix li nirċievu l-ġisem ta' Kristu. Nieħdu sem minn ħobża waħda. Hugh Latimer, illi kien maqtul mill-Kattoliċi Rumani tal-li ma żamx il-fema tagħhom fis-seklu 16, flimkien ma' l-ħabib tiegħu Nicholas Ridley. Però dan Latimer jgħid hekk ara. Hemm bidla fil-ħobs u l-imbit. It-tali bidla li jibda qawwa ħlief l-omnipotenza talla mi kapaċi tagħmel. Filli dak li qabel kien ħobs issa għandu d-dinjità li jesbixxi il-ġisem ta' Kristu. U frattant il-ħobs jibqa' ħobs u l-imbit jibqa' imbit. Għax il-bidla mhix fin-natura iżda fid-dinjità. U naħseb jiena tifhmuni jekk ngħidilkom jekk naqbad biċċa drab bajda u inkebbiba ma' skwiża u nibda naħsel l-art bija. X'tajduli? Ħaġa normali, vera? Jekk naqbad biċċa drab ħamra u nkebbiba ma' skwiża u nibda naħsel l-art. X'tajduli? Normali. Però jekk naqbad dak il-biċċten ta' drab u naqqadhom flimkien u nagħmel George Cross fil-kantuniera u nibda naħsel l-art bija. X'tajduli? Kemm inti antipatriot u antipatiku? Għaliex? Għax issa dak id-drab ma du sempliċi drab. Kiseb dinjità. U l-istess ħaġa tiġri fil-ikla tal-mulej. Ġesu mhux biss għal dan huwa ġismi għal dan huwa demmi tal-patt. Meta qabad it-tazza bl-imbit u by the way mhux kalċi. Il-kelma poterion bil-Grik tfisser tazza. Għalfejn għamlu kalċi biex ikabru is-sens ta' misteru u ta' tazza, sempliċi tazza kienet. Okay? Dan huwa demmi tal-patt. It-tazza li tissimbolizza s-sottomissjoni ta' Kristu li kien ubbidjenti sal-mewt, anzi, sal-mewt, kurdila, fuq salib biex jirbaħna għalih innifsu. Ġesu jrid b'enfasi kbira illi meta niċċelebraw l-Ewkaristija ma nagħmlux hekk biss bil-ħobs ma wkoll bil-bit. Okay? Intom tafu li fil-Knisja Kattoliċi jitqarbnu biss bil-ostja. Għaliex ġara hekk illi l-imbit ma jtussem minnu il għaliex fil-Medjuevu il-superstizzjonijiet li kienu tant kbar u mifruxa dew jibżaw li kull darba li xerret l-imbit accidentalment xwaħda din għax dak huwa d-dem ta' Kristu. Wara biex jevitaw dawn l-accidenti bdew bil-mod
iċaħdu lill-lajċi milli jieħdu sehem ukoll bl-inbit. Dan beda jseħħ b'ewwet ieħor mis-seklu 12 il quddiem. Tieħed id-drawa li tqarbin isir bil-ħobs biss. Din hija dan huwa abbuż serju illi b'mod lampanti m'intix qed tisma' x'qallek Kristu, dawn ġismi, għamlu dak tifkijati, dawn demmi u rridu nixorbu minnu. U abbuż illi sal-lum għadhom ma irdux jammettu l-isbal tiegħu. Ovvjament iddefenduh bil-kelma tqila konkomitanza. Jirraġunaw jgħidu li jekk tieħu sehem mill-ħobs mill-ostja biss, l-ostja hija wkoll il-ġisem id-dem ta' Kristu għax huwa Kristu sħiħ. Huwa raġunament illi huwa inaċċettabbli għaliex għas sempliċi raġuni illi raġunament tagħhom għamluh ola u aktar importanti mill-kmand espliċitu ta' Kristu. Li tqarbin għandu jkun biż-żewġ elementi bil-ħobs kif ukoll bil-bit. Għal darb'oħra l-istqarrija tagħna tgħid li ċ-ċaħda tat-tazza lin-nies, il-prattiċi li tingħata qima lill-elementi u l-irfieħ tagħhom. Ġifieri jkunu merfuqa u l-ġar tagħhom għall-adorazzjoni jew l-riservar tagħhom għal kwalunkwe użu ta' pasi reliġjuż huma l-koll kontrarju għan-natura ta' din l-ordinanza u għall-istituzzjoni ta' Kristu. X'qed jgħid hawnhekk? Bad sempliċi qed jgħid. Ġesu ma tagħniex il-ħobs u l-inbit biex inqimuh, x'qalilna ħudu u kulu. L-idea illi tal-Corpus Christi, di festa li medjevali bdiet fil-Medjuevu, illi iġorru il-sagrament fit-toroq jew poġġuh fit-tabernaklu, dan ma kollha żviluppi illi ġew ħafna wara. Kif ikollok taqra Santi Patri, il-kittieba Kristjani tal-ewwel ftit sekli, dan ma jissemmew imkien. Dawn kienu affarijiet inventati aktar tard. Min jaf l-istorja tal-Knisja mhuwiex impressjonat b'dak illi tgħid jew tagħmel il-Knisja Kattolika llum. Il-Konċilju ta' Kostanza fis-seklu 15 imbagħad ikkonferma illi iva din il-prattika li nitqarbnu bil-ostja biss hija tajba u ħadd tkompla. Madan huwa għal darb'oħra l-awtorità tal-Knisja illi issa saret ola mill-awtorità ta' Ġesu Kristu nnifsu. Ġesu jgħidilna illi anke fis-seklu 15 kien hemm insara fil-Bohemia, l-Ewropa tal-Lvant qegħdin niftehmu. Tajjeb fejn dawna għarfu il-Bibja tgħallem li tqarbin għandu jkun bil-ħobs u bl-inbit. U hekk xtaw, però ovvjament il-Knisja Kattolika ma aċċettax u tant għamet kontroversja, ħana sejħula kontroversja ħussita, għax kien Jan Hus illi beda juri il-Bibja xtallem ta' bilħaq, Jan Hus spiċċa mbagħad maħruq fil-Konċilju ta' Kostanza, waħda mill-lar atroċitajiet, mill-ħafna atroċitajiet illi wettqet il-Knisja Kattolika, illi dak ma qbilx magħha tajru. Dak li ma qbilx magħha eliminaħ. Dik kienet il-tattika tagħhom, ringrazzjaw Alla li m'għadix hekk illum. M'għadix hekk. Għax kieku għadek maħniex hawnhekk aħna. Però dak iż-żmien fis-seklu 15 f'din il-kontroversja il-Knisja Kattolika organizzat armati ta' soldati biex imorru joqtlu l-dan nies li kienu qegħdin jipprotestaw biex
it-qarbin ikun bil-ħobs u bl-inbit kif qal in-Ġesu. Għal naqraw dwar il-battalja ta' Sudomer, il-battalja ta' Vitkov, konflitti kbar, nies joqtlu l-xulxin letteralment għax ma jaqblux, imma għaliex ma kienux jaqblu? Kien hemm nies li qegħdin jgħidu dak li nifhmu, dak li ngħidu aħna u aktar importanti minn dak li hemm miktub fil-Bibja. Kieku kollha kemm aħna imbaxxu rasna għal tagħlim tal-Iskrittura, il-konflitti jonqsu immensament. U wkoll tinnotaw illi hija mejda mhux artal. Hija l-mejda tal-mulej, mhux artal. L-artal beda jintuża wara l-konverżjoni ta' Kostantinu fis-seklu 4. Bdejna nisimgħu artal fejn isir is-sakrifiċċju, qabel mejda. U r-riforma protestanta reġgħet stabbilit il-mejda tas-sit, mhux l-artal. L-ewwel Korintin 10 vers 21, Pawlu jgħid ma tistgħux tixorbu it-tazza tas-sit u t-tazza tad-demonji, ma tistgħux tieħdu sem mill-mejda tas-sit u mill-mejda tad-demonji. Meta Ġesu jsejħilna biex nixxierku miegħu, biex ninġabru madwar il-mejda tiegħu, qed jgħidilna inqataw minn kull ħażen, minn kull inikwità, minn kull vizzju, biex kun tistgħu tersqu b'mod diċenti u denju. Ekku ninnotaw kif l-ikla tal-mulej hija xprun, hija motiv qawwi biex aħna neżaminaw li nfusna imbagħad nieħdu sem mill-ħobs u mill-inbit. Kif qed ngħid ħasra li dan is-sagrament hekk sabiħ, hekk għażiż u sinifikanti, storikament sar il-kawża ta' ħafna konflitti u ħafna dibattitu u ħafna qtil ukoll. Ringrazzjaw Alla llum m'għadniex hekk illum protestanti jiddiskutu mal-Kattoliċi, protestanti jiddiskutu mal-Ortodossi Griegi. U nippruvaw nifhmu xulxin. L-atmosfera hija differenti. Ningrazzjaw Alla tal-avvanz. Però dejjem irridu ngħidu aħna favur il-verità. U kif se nibqgħu nispjegaw aktar quddiem, ejjew inżommu ma' dak li nafu li huwa korrett u nipprattikawh b'ringrazzjament il-Alla. X'inhu huwa meħtieġ biex nieħdu sem denju fl-ikla tal-mulej? Aħna nagħmluha kull nhar ta' Ħadd u ma nagħmlux bid-drawwa u bl-ħsieb. Ħafna evanġeliċi jġibu l-skuża, aħna nagħmluha kull 3 xhur, kull 6 xhur, kull sena, darba fis-sena nagħmluha biex ma ssirx drawwa. Li titlob kuljum hija drawwa ħażina, ġifieri. Li niltaqgħu darba fil-ġimgħat talb hija drawwa ħażina, ma nkompluhiex ġifieri għax imbagħad issir drawwa. Min qal id-drawwiet fihom fushom huma ħżiena. Tafu li Luqa jgħid li Ġesu skont id-drawwa tiegħu daħal fis-sinagoga nhar ta' Sibt. Skont id-drawwa tiegħu. Hemm drawwiet tajbin illi rridu nosservawhom. Tifhem? Aħna ma nafx aħniex l-uniku knisja evanġelika f'Malta li dan is-sagrament niċċelebrawh kull l-ewwel jum tal-ġimgħa. U naħseb hekk għandu jkun. Din hija tradizzjoni antika li tmur lil mir-riforma protestanta. Hija nuqqas ta' apprezzament illi tajt darba fis-sena jew darba kull 3 xhur. Daqshekk hija għażiża għalik il-mewt ta' Kristu illi tiftakar fiha bil-mod kif ħatar Kristu darba kull 3 xhur.
jew hija ħajtek, jew hija t-tama tiegħek. Allora x'inhu meħtieġ biex nieħdu sem denju fl-ikla tal-mulej? Biex nipparteċipaw denjament fl-ikla tal-mulej, jeħtieġ neżaminaw lil nfusna biex naraw jekk niddiskriminawx ġisem il-mulej. Huwa sempliċi ħobbs dan? Jew hemm bidla fid-dinjità tiegħu illi iva nistgħu nsejħulu il-ġisem ta' Kristu għax jirrappreżentah. Irridu wkoll naraw jekk il-fidi tagħna li nitimgħu lil nfusna minnu u biex naraw l-indiema, l-imħabba u l-ubidjenza ġdida tagħna inkella jekk nersqu indenjament niklu u nxorbu l-kundanna għalina nfusna. Ma nix għalfejn però nersqu biex nirċivu l-kundanna. Nirċivu l-kundanna jekk aħna traskurati, jekk aħna bla fidi, jekk aħna qegħdin nabbużaw minn din l-ordinanza qaddisa. Imma x'barka hija barka tremenda. U nixtieq li tibdew tifhmu il-sens ta' unità, ta' ħbiberija illi aħna għandna sem minn ħobsa waħda, minn tazza waħda. Il-kol flimkien, il-għaliex aħna membri diversi, però il-kol kemm aħna ninsabu fl-għaqda ma' Sidna Ġesu Kristu li ħabna u talu n-nifsu għalina. Amen.